Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżiskuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, iltqajna hawnhekk biex niċċelebraw l-Ewkaristija eżiskuti f'dan iż-żmien tant sabiħ ta' grazzja. Għadna kemm spiċċajna żmien il-miliet, però jekk tagħti każ ftit tas-siltiet mill-Evanġelju li qed naqraw, ninnutaw ftit li l-festa tal-Epifanija għadha ddawwalna b'xi mod u x'hekk. Ġesu juri lilu nnifsu lid-dinja u hekk qed jiġri fl-Evanġelju bħalissa, Ġesu qed jurina min hu. Mela ikun hemm xi ħadd iħossu ma jiflaħx u xi ħadd ieħor jgħid isma' jien ta' bejb. Ma jkunx qed jgħid biex jiftaħar, qed jgħid jien nista' ngħin. Hekk qed jagħmel Ġesu llum. Qed jgħidilna mhux jien nista' ngħin, qed jgħidilna jien huwa dak li jsalvakom. Kif ifisser l-isem tiegħu, Ġesu hekk tfisser dak li jsalva l-poplu tiegħu minn nobietom. Ejjew għalhekk nitħejjew eżiskuti għal din l-Ewkaristija biex nilqgħu il-messaġġ li għandu Ġesu għalina l-kelma ta' Ġesu, nilqgħu lil Ġesu fil-kelma u fil-ġisem u d-demm imqaddes tiegħu, nitħejjew billi nitolbuh jaħfrilna ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa bħala ringrazzjament mill-familja għat-tard. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej, għati widen għat-talb qum li tagħna, għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ittra lil-Lut, Ħuti, ħajkolna mela il-biża' li waqt li l-wegħda li nidħlu fil-mistrieħ tiegħu għadha hemm, ma jkunx hemm xi ħadd minnkom li jibqa' lura. Għax aħna wkoll bħalhom irċivejna l-aħbar it-tajba, imma lilhom ma switilhom xejn il-kelma li semgħu, għax meta semgħuha ma emmnux. Aħna li nemmnu nidħlu fil-mistrieħ kif qalu, hekk ħlieft fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Madanakollu l-emil ta' Alla kien mitmum fil-ħolqien tad-dinja, kif jingħad x'imkien fl-Iskrittura fuq is-seba' jum. Strieħ Alla fis-seba' jum mix-xogħol kollu tiegħu. Imbagħad hawn jgħid ukoll ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Infittxu mela li nidħlu f'dan il-mistrieħ biex ma jkunx hemm min jaqa' bħalhom fuq l-eżempju tal-ebusija tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Inxandru l-emejjel ta' Alla, inxandru l-emejjel ta' Alla. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna mis-sirijietna, aħna nxandruh lin-nisel ta' warajna, tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-eġubijiet li jagħmel. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Jarfuhom ukoll lil-uliedhom biex falla jqegħdu t-tama tagħhom, ma jinsewx l-emejjel ta' Alla iżda jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Inxandru l-emejjel ta' Alla. Ma jkunux bħal missirijiethom nies ta' ras jibsa li b'xejn ma tisma', li qalbhom kienet bla mistrieħ u ruħhom lejn Alla infidila.
inxandru l-mejjed tal-Alla. Alleluja, alleluja, alleluja. Profeta kbir qam fostna u għall-Lazar il-poplu tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. Wara xi ġranet, Ġesu daħal Kafarnaum. In-nies semet li kien id-dar u nġabru bosta, hekk li ma kienx hemm fejn joqogħdu iżjed anqas quddiem il-bieb u qagħad ixandrilhom il-kelma. U marru ħadulu quddiemu wieħed mifluġ, merfuħ minn 4 min-nies. Billi ma setgħux jersqu saħdeħ minħabba l-kotra, għalgħu is-saqaf ta' fuqu, fetħu toqba u niżlu minna l-friex li fuqu kien mimdut il-mifluġ. Meta ra il-fidi tagħhom, Ġesu qal lill-mifluġ: Ibni, dnubietek maħfura. Mela kien hemm bil-qiegħda xi wħud mill-kittieba u f'qalbhom bdew jgħidu: Dan kif qiegħed jitkellem hekk? Dan qiegħed jidej. Min jista' jaħfirhom id-dnubijiet ħlief Alla biss? Malli Ġesu ntebaħ fih innifsu x'kienu qegħdin jgħidu bejnhom u bejn ruħhom, qalilhom: Għaliex qegħdin taħsbu hekk f'qalbkom? X'inhu leħfef tgħid lill-mifluġ: Dnubietek maħfura? Jew tgħidlu: Qum u aqbad friexek u imxi. Mela biex tkunu tafu li bini l-bniedem għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art, qal lill-mifluġ: Qum, aqbad friexek u mur lejn darek. Dak qam, qabad malajr friexu u ħareġ il-barra quddiem kulħadd. U kulħadd staġeb u bdew ifaħħru lil Alla u jgħidu: Ħwejjeġ bħal dawn qatt ma rajnihom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżis ħuti, meta nisimgħu xi silta mill-Evanġelju li wisq probabbli aħna mitħla xi ftit jew wisq tagħha smajnija kemm il-darba jiġifieri. Hemm ħaġa rridu nqogħdu ħafna attenti minnha. Li malli nibda nisma' jiġini f'moħħi ngħid okej, dik l-istorja nafa dil-ġrajja, nafa. U l-attenzjoni tiegħi titbaxxa, forsi moħħi jmur ukoll band oħra. U nitlef id-dettall. Kif jgħidu the devil is in the detail. Però l-grazzja tal-Alla wkoll qiegħda fid-dettall eżis ħuti ta'. U l-attenzjoni għall-irqaqat ħanejdu hekk tal-kelma tal-Alla tas-silta mill-Evanġelju hija importanti ħafna. Għax xi drabi, anzi, kull meta taqrah l-Evanġelju, tisma' xi dettall li ħafna drabi ma tkunx forsi tajt kasu u l-mulej jista' jkellmek permezz ta' dak id-dettall. Dal-ġranet nistgħu ngħidu li l-mulej qed joffrilna siltiet mill-Evanġelista Mark li huma tassew qawwija u tassew sbieħ. B'xi mod nistgħu ngħidu li huma marbuta mal-festa tal-Epifanija li żmien il-miliet spiċċa. Il-festa tal-Epifanija x'inhi Jeżus ħuti? L-Epifanija tfisser Ġesu juri lilu nnifsu lid-dinja speċi jikxef l-identità tiegħu qed jurina min hu Ġesu. Infatti, il-festa tal-Epifanija li aħna nenfasizzaw ħafna fuq il-wasla tal-Maġi, u allura l-Maġi li għad ġew mill-bogħod minn poplu pagan, Alla jurihom min hu Ġesu ibnu, mhux hekk. Però l-festa tal-Epifanija tiġbor 3 festi, festa waħda ta'. Mela għandna l-ewwel il-miġja tal-Maġi.
It-tieni waħda hija l-Magħmudija tal-Mulej li ċċelebrajnija dis-sena nhar it-Tnejn li għadda. Il-missier li jagħti xhieda ta' ibnu Ġwanni l-Battista u anke l-missier ta' minu Ġesu. U t-tielet waħda żisħut hija t-tieġ ta' Kana u x'hekk. Mena il-missier ukoll li qed juri li Ġesu huwa s-Salvatur tad-dinja. Infatti, fit-tieni misteru tad-dawn ngħidu meta Ġesu wera minnu fit-tieġ ta' Kana, dik l-espressjoni wara minnu hija importanti. Ġesu qed jurina li hu verament ħanejdu hekk ħanitkellmu ta' bnedmejn għandu l-kwalifiċi neċessarji biex jisalvana. U dik hija dan iż-żmien waraw l-Evanġelju sabiħ tal-għaġeb li smajna llum mhux hekk. Mela Ġesu qed ixandar il-kelma, Ġesu huwa dak mibgħut mill-missier eżisħuti biex juri l-verità lid-dinja. Il-bogħod minn Ġesu m'hemmx il-verità ta' mhux biss il-verità dwar Alla min hu Alla, imma anke l-verità dwar min hu l-bniedem eżisħuti. Ma nistgħux niskopru min hu l-bniedem u allura x'inhu tajjeb jew x'inhu ħażin għall-bniedem il-bogħod minn Ġesu. Waraw id-dinja ta' żmienna li ħafna drabi tbedet mill-fidi, il-bniedem jispiċċa dak li huwa abjad għax jaqbillu jgħidlu li hu iswed u dak li hu iswed għax jaqbillu jgħidlu li huwa abjad eżisħuti. U allura jispiċċa mhux jagħmel ħsara lil Alla eżisħuti ta' lil Alla x'nistgħu nagħmluhu. Il-bniedem jispiċċa jagħmel ħsara kbira lilu nnifsu u l-ajru eżisħuti lilu nnifsu. Mela Ġesu jxandar il-kelma t-tieni. Ġesu li jfejjaq u xi ġrajja sabiħa llum dawn l-irġiel li erbat il-ġier, l-irġiel li ġorru miflowċ u ġebuh ma jistgħux iniżluh quddiem Ġesu, jiftħu toqba fis-saqaf biex iniżluh quddiem Ġesu. L-ewwel nett interessanti nkunu nafu li l-Lowd kienu jemmnu li hemm tliet affarijiet li l-ebda bniedem ma jista' jfejjaqhom veru hekk u x'hekk. Mela għandna bniedem lebrus smajnija l-bieraħ, bniedem miflowċ smajnija llum u għama mit-twelid mod speċjali għandna diversi każi fl-Evanġeli Ġesu jfejjaq għama mit-twelid. L-ebda bniedem ma jista' jfejjaqhom dak li falla waħdu. Importanti nżommuha f'moħħna din. Dettal sabiħ immens li jagħtina dan l-Evanġelju. Mela x'in niżluh mis-saqaf l-Evanġelista jgħidilna meta ra l-fidi tagħhom mhux tiegħu tagħhom li niżluh. Kemm hi sabiħa da d-dettall eżisħuti, kemm hu sabiħ. Allura li titlob għal ulieda iva, Ġesu jagħti ħafna lil grazzi lil ulieda. Għat-talb tal-om, jew kien minn kien titlob għal xi ħadd, Alla jista' għal fidi tiegħek jagħti ħafna grazzi lil dik il-persuna u x'hekk għal fidi tiegħek. Meta ra l-fidi tagħhom Ġesu qal lil miflowċ ibni dnubietek maħfura. Għaliex? Għax Alla biss jista' jaħfirhom id-dnubiet ovvja. Alla biss jista' jaħfirhom id-dnubiet. Il-kittiba staġbu, dan min jaħseb li hu. Mhux Alla biss jista' jaħfirhom id-dnubiet u Ġesu jgħidilhom. X'inhu l-eħfef li tgħid dnubietek hi maħfura? Jew mhuwiex mela dnubietek maħfura l-effett ma jidhirx u mhuwiex l-effett jidher. U Ġesu jħares lejn il-miflowċ aqbad friexek u imxej. U dak iqum u jimxej. Mela Ġesu li għandu s-seta ifejjaq lil miflowċ li Alla biss jista' jfejjaq u Ġesu Alla u bħala Alla għandu s-seta jaħfer id-dnubiet fuq l-art. Infatti jaraw eżisħut it-Testament il-qadejm biżbuħija kollha tiegħu iħallina bi problema kbira. M'għandux is-soluzzjoni għal maħfra ta' dnubiet. L-ebda reliġjon oħra, l-ebda kap ta' reliġjon oħra ma kellu l-gazz kif ngħidu jgħid ibni dnubietek maħfura. U Ġesu allura eżisħut jista' jfejjaqna mill-ikbar għadu tagħna ta' għax il-mart li ieħor kollu u l-problemi l-oħra kollha jwaslu sal-mewt. Id-dnub għandu effett li liem mill-mewt eżisħuti. U Ġesu joffrilna dan il-fejqan li l-effett tiegħu ma jidhirx issa u x'hekk, imma l-effett tiegħu jidher li lien mill-mewt u għalhekk fid-destin waħdini tagħna x'in niltaqgħu mal-Alla u Alla jħaddanna u jekk inkunu mħejjija aħna jekk inkunu aċċettajna lil Ġesu aħna nħadnu lil Alla għal dejjem. Ejjew għalhekk eżisħut illum nitolbuh il-Ġesu ta' jagħtina dil-grazzja li net iħeġġiġna
iħeġġilna qalbna l-kelma tiegħu eżis ħutej. It-tieni jagħtina l-grazzja li nemmnu jkunu nies ta' fidej biex bħal dawn l-erba' min-nies li tant temnu f'Ġesu u xek li għal fidi tagħhom Ġesu jfejja l-mifluġ. U t-tielet nemmnu li l-akbar għadu tagħna mhuwiex xi ħaġa ta' din id-dinja. L-akbar għadu tagħna huwa d-dunub kif smajna l-bieraħ fl-Evanġelju. Id-dunub jagħmel lir-ruħ lill-immaġni tagħna ta' wlied Alla, aħna maħluqin bħala ġbija Alla, aħna wlied Alla, id-dunub jagħmel lir-ruħ tagħna dak li l-ġdiem kif smajna l-bieraħ jagħmel lill-ġisem. Ejjew għalhekk nitolbuh illum lil Ġesu biex nagħmlu ħilitna kollha ħanaħarbu mid-dnub. Però nibqgħu bnedmin dgħajfa u meta naqgħu fid-dnub niġru għal għandu, nfittxu s-sagrament tal-qrar għax hu biss għandu s-seta li jaħfer id-dnubijiet u jirrestawra fina iġbija Alla u jagħmilna mill-ġdejt uliet maħbuba ta' Alla missierna. Fil-fond ta' qalbna kull wieħed u waħda minna iħoss il-bżonn ta' Alla, tal-maħfra tiegħu. Nitolbu lil missier li ħabbibna miegħu permezz ta' ibnu billi ngħidu u Alla ħenna għalina u ismana, u Alla ħenna għalina u ismana. Sabiex il-ministri tal-Knisja u l-insara kollha iżommu ħajja fis-soċjetà li tilfet is-sens ta' dnub, ir-responsabbiltà illi kull wieħed u waħda minna għandu quddiem Alla. Nitolbu u Alla ħenna għalina u ismana sabiex il-popli mifrudejn bejniethom isibu mill-ġdejt ir-rieda li jiddjalogaw u jaħfru lil xulxejn. Nitolbu u Alla ħenna għalina u ismana sabiex l-istituzzjonijiet li jassistu l-anzjani u l-morda ikunu ċentri ta' qadi u mħabba lejn il-bniedem li qiegħed ibati. Nitolbu u Alla ħenna għalina u ismana sabiex l-Ewkaristija li niċċelebraw tħabbibna mill-ġdid ma' Alla u bejnietna. Nitolbu u Alla ħenna għalina u ismana. Ejjew eżis ħut inkomplu nitolbuh il-mulej għax-xita li tant għandna bżonn, nitolbuh ukoll biex nemmnu fih li jeħlisna mid-dunub eżis ħuti. U nemmnu wkoll li l-aqwa mediċina ħanejdu hekk għal fejqan anke tal-ġisem hija l-imħabba. Alla ma jrid il-ħadd iġorr is-salib waħdu, eżis ħuti. Alla ma jrid il-ħadd ibati waħdu, għax dik hija l-agħar forma ta' tbatija. U biex bniedem ma jbatix waħdu rridu nkunu aħna. Għalhekk Ġesu għallimna l-imħabba hija l-imħabba ta' xulxejn li ttaffi t-toqol tas-salib u t-tbatija. Ġesu llum rari u x'hekk isiru l-mirakli ta' fejqan kif nisimgħu fl-Evanġelju rari. Per Ġesu joffri fejqan permezz tagħna li hija l-imħabba u l-attenzjoni lejn l-anzjan, lejn il-marit, lejn il-batut, lejn il-bniedem li jħossu waħdu. Ejjew eżis ħuti niftħu qalbna u jekk il-mulej jispirana, jekk li nuru mħabba lejn xi ħadd, lejn kulħadd juri jridna nħobbu l-Alla, ma speċjali lejn xi ħadd li huwa waħdu, naqbdu dak it-telefon jew jien naf nieqfu nitkellmu ma' xi ħadd. Huma dawn l-affarijiet iż-żgħar eżis ħuti li jagħmlu differenza kbira fil-ħajja. Nitolbu bħal dejjem għal ħutna l-anzjani, il-morda, il-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk kollha li jeħtieġu t-talb tagħna bħalissa u dawk kollha li jitolbuna nitolbu għalihom. Ejjew fiskiet lil mulej nofrulu t-talba tagħna. U Alla, ta' tiba u ħniena inroddulek ħajr għaliex fibnek Ġesu inti taħfrinna u terġa' tħabbibna miegħek. Għatina nitolbuk li minn din l-esperjenza ta' ħniena joktor fina l-impenn li nħobbu lil-bnedmin kollha mifdija bid-demm għażiż ta' ibnek Ġesu Kristu sina li miet u rixoxta għalina u issa qiegħed jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu
għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru tan l-ilma u nbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamli li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti u d-dunub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqelgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażejs bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. U aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddejs tas-sewwint mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex minn raj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmejn kollha għal maħfra tad-dunubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtejn kollha
daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli San Ilarju ta' Poitiers illum fil-festa tiegħu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Iħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew li inta li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm għad-dejs tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi żdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejja. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni. Id-demm ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen.
Nejdulu grazzi bil-qalb l-Mulej Jezus Ħuti għal din l-Ewkaristija fil-bidu tal-jum illum il-ġimgħa nselmu lil Ġesu msalla palina bil-qalb billi ngħidu nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nadurawk o Ġesu imberkuk. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, fiċ-ċokun tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li togħġbok bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna